Mal-118 student attendew għal attività imtella mill-klabb akwatiku ta' Birżebbuġa. Lan tagħha kien li tippromovi l-isport tal-għawm kif ukoll tidentifika dawk l-istudenti li għandhom il-potenzjali jkunu għawwiema professjonali li jikkompetu fuq skala nazzjonali u internazzjonali. Din l-attività ta' għawm kienet għall-istudenti ta' 6 sena mill-iskejjel primarji ta' Żurriq u Ħalluqa. Bl-ewwel sezzjoni bdiet fid-9:15 filgħodu u damet għaddejja 3 kwarti. Kull sezzjoni bħal din se tkun immexxija mill-għalliema tal-edukazzjoni fiżika u se jkun hemm kollox 6 gruppi ta' 10 studenti. Ma' News l-istudenti sostnew il-benefiċċju ta' dan il-programm. Huwa tajjeb għax iżomm ruħet fit u tajjeb li tagħmel eżerċizzju fiżiku. Fit-tnedija ta' din l-attività, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima tkellem dwar l-importanza li t-tfal ta' dawn l-inħawi jkollhom l-opportunità li jipprattikaw sport akwatiku b'rabta mal-Istrateġija Nazzjonali tal-Isport. Dan kollu jkompli jikkonferma kemm aħna nqisu illi l-edukazzjoni hija pilastru ewlieni għall-isport ġew pajjiżna. Fi hemmhekk iridu naħdmu sabiex inħeġġu aktar tfal, aktar familji, aktar żgħażagħ jieħdu sehem f'dixxiplina sportiva jew oħra bilan illi jkollna dak l-atleta illi kapaċi jikseb livelli nazzjonali u għalfejn lej jikseb anke onuri fuq livell internazzjonali. Preżenti kien hemm ukoll il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.